Zona li kienet miżbla snin ilu inbidlet fi ġnien mill-isbaħ b'niċeċ u fjuri li nżeraw minn Ronnie Gauci, anzjan mill-Gargur illi l-għaxqa tiegħu kienet dik li ħuħsieb il-pajsaġġ Malti. Gauci kien ħawwel u jiżra bosta pjanti fiż-żona magħrufa bħala Top of the World fil-Gargur stess, tant li hu naddaf u ħassib dan il-post minn butu. Ronnie Gauci deskrivi dan ix-xogħol volontarju bħala parti minnu, iżda fl-aħħar jiem u ġie ordnat ineħħi dan il-ġnien mill-isbaħ li kien bena. Ilu ħadejn il-Madonna kontat nġogja, xini ma konċet nġi dak ġejt nġogja fl-għaxija, u nsib din. Għattu għara xirċevejt il-ħabib tijax naqra iktar ġizmu. Għalli ħanċampillu. Għallu dak it-waqqa kollu xem. Għattu xini. L-awtoritajiet saħansitra qedduh li jekk dawn il-kreazzjonijiet tal-ġebel ma jitkisrux b'mod immedjat, l-awtorità tal-ippjanar kienet se tweħlu multa li tammolta għal 50,000 euro. Kemm għal Ronnie Gauci kif ukoll għal min iħobb verament il-Gargur, kulħadd jaqbel li qatt ma kellha tasal din il-ġurnata fejn numru ta' niċeċ u strutturi ġew meqruda, inkluż mafkar li tkisser biċċiet wara li nġibet bħabel marbut ma' vettura. Minn post imwarrab u żdingat, Ronnie Gauci kien irnexxielu joħloq ġenna tal-art. Kif tista' tara, żammejtu fl-istat naturali kemm jista' jkun. Għaliex dan l-anzjan għażel li jpoġġi l-interess tal-komunità qabel tiegħu, l-awtorità urid snina u ħarġet pont tal-ħadid. Fil-bidu kulħadd jgħidlek ħaqek jom ir-Repubblika, u mbagħad tfittex u ma ssib xejn ta'. Desiree Grek għal Net News.